Francis Zara ta' 53 sena minn Birzebbuġa ma nstabx ħati li stupra mara barranija f'parkeġġ f'Ħalfar. Iżda ingħata sentenza sospiża wara li ammetta li offenda l-pudur tal-mara b'emil li sar fil-pubbliku meta kellu relazzjoni sesswali f'parkeġġ. L-inċident seħ meta Zara offra li jsuq lil mara id-dar wara li kienu qed jixorbu f'ħanut tax-xorb. Madankollu huwa spiċċa ħada Ħalfar fejn seħħet l-aggressjoni. Fix-xhieda tiegħu Zara ammetta li kellhom relazzjoni sesswali iżda qal li kienet bil-kunsens tagħha. Il-mara tat verżjoni differenti u qalet li x'ħin indunat li ġiet stuprata ġiet isterika u bdiet tagħti bla doċċ. Hi semmiet li kienet miżżewġa u li ħarġet tixrob biex tiċċelebra għax sabet impjieg ġdid. Il-qorti semet kif mit-testijiet mediċi ma kien hemm ebda sinjal ta' vjolenza iżda rriżulta li kien hemm l-att sesswali. Wara li qiset it-testijiet mediċi, il-qorti ma sabitx li l-akkużat ħati ta' stupru għax qalet li dan ma ġiex ippruvat. Hija sabitu ħati li offenda l-pudur b'emil li sar fil-pubbliku u kundannatu 3 xhur ħabs sospiżi għal sena. Marokkin ta' 35 sena ċaħat l-akkużi fil-qorti dwar importazzjoni ta' numru ta' kapsoli bir-raża tal-kannabis li nstabu fl-istonku tiegħu. L-ispettur Mark Anthony Merċieqa qal fil-qorti li Farhat Said wasal Malta fuq titjira minn Ġiniva fis-7 ta' Mejju. U stqarr li Said aġixa b'mod suspettuż waqt tfittxijiet ta' rutina mid-dwana u l-pulizija li waslu għal tfittxijiet personali fejn irriżulta li kien qed iġorr 143 kapsula raża tal-kannabis fl-istonku tiegħu. Minkejja ċaħda tal-akkużi Said baqa' miżmum fil-faċilità korrettiva ta' Kordin kif mitlub mill-avukat difensur. Raġel ta' 52 sena minn Ħalkirkop ġie mixli quddiem il-maġistrat Jean Paul Grech li ħebb u kkawża ġrieħi gravi fuq l-eks sieħba tiegħu. Isem l-akkużat ma jistax jixxandar fuq ordini tal-qorti. L-inċident seħ meta r-raġel allegatament ta' daqqa ta' sikkina lill-vittma li wassal għall-intervent tal-pulizija. Il-vittma li kienet ilha 9 snin f'relazzjoni mal-akkużat stqarret li sseparaw f'Jannar. Dakinhar tal-inċident l-akkużat ipprova jġela tidħol fit-trak tiegħu meta rrifjutat niżel ħareġ sikkina u beda jxejjira u laqa' ta' fida. Meta l-pulizija arrestat lill-akkużat u beda jibki u qal li ddispjaċih ta' dak li għamel. Minkejja li wieġeb mhux ħati, il-maġistrat Grech ċaħat it-talba l ħelsien mill-arrest iżda laqa' talba tal-prosekuzzjoni għall ordini ta' protezzjoni fuq il-mara.